Se jkolli nerġa' nibda. Jinkwitaw ħafna nies meta pereżempju wara li jkunu bdew xi pjan tal-ikel jew xi exercises, jagħmlu naqra progress, jiġu l-festi, imorru lura jew inkella iwaqfu kollox, u mbagħad meta jgħaddu l-festi iridu jerġgħu jibdew mill-bidu, jaħsbu. Però fil-verità, għalhekk dejjem importanti li aħna nieħdu l-azzjoni, għax fil-verità grazzi għal fatt li konna bdejna xi ħaġa, meta aħna ħanerġgħu inkomplu, ħankomplu flok mill-bidu, ħankomplu mill-esperjenza. Jiġifieri, jiena diġà kelli imqar ftit esperjenza ta' x'joġobni, x'ma joġobnix, x'inħobb, x'ma nħobbx, mela issa li ħankompli minn fejn ħallejt jew inkella għadda żmien ħanagħmel affarijiet ġodda, minflok mu qed nitlaq mix-xejn, qed nitlaq mill-esperjenza li diġà għandi. Issa, di fiex ħatejna u fiex mhux ħatejna. Tajb ngħidu illi kif jgħidu bil-Malti l-ewwel dieta hija l-aqwa dieta. Mela anka jekk pereżempju kif tafu intom u forsi inti ġili għamilta ikun hemm min illi dawn l-affarijiet jarhom bħala dieta jgħid isma' issa ġej is-sajf u ħanagħmel id-dieta għas-sajf. Mela kieku kellna nġibu eżempju hekk, illi pereżempju id-dieta illi għamilt jiena 15-il sena ilu li kienet l-ewwel waħda pereżempju, kumparat mad-dieta li ħanagħmel illum, l-ewwel waħda kienet ħafna iktar effettiva, anka jekk forsi illum naf ħafna iktar affarijiet u forsi l-affarijiet qed nagħmilhom aħjar, in inverted commas, imma il-ġisem biż-żmien iktar ma jgħaddi minn cycles ta' on again off again, iktar ħajadatta, iktar ħajdra, u għal daqstant l-ewwel bidla, l-ewwel dieta hija effettiva aktar minn 15-il dieta pereżempju. U di mhux qed ngħidha biex dak li jkun jaqta' qalbu, anzi qed ngħidha biex dak li jkun jagħmel il-kuraġġ. Illi inti idealment iwa l-ewwel nibdew mill-ewwel fuq is-siq it-tajba ħanġibu l-aqwa riżultati, ħanibqgħu nżommuhom, eċetera. Imma fl-istess ħin huwa ħafna ħjar illi nagħmel in inverted commas 15-il dieta, pereżempju, milli nibqa' ngħid u issa fejn nistenna mbagħad nibda l-ġimgħa d-dieħla u ma nibda qatt. Għax aħna l-iktar importanti huwa li nibdew, għax worst case scenario, jekk jiena nerġa' ma nagħmilx progress, jekk jiena nerġa' neħel, jekk jiena nerġa' nieqaf u x'inhu, meta ħanerġa' nkompli, ħankompli mill-esperjenza u mhux mill-bidu nett. Issa, anke fejn jidħol l-exercise, mela min jgħidlek għax jiena kont nipprova dak l-exercise u ma ġobniex, u kont nagħmel dak l-exercise u dejjaqt jew ma żammejtix. Ma ġara xejn, il-fatt li inti provajta u taf illi dak ma kienx rottarik jew ma ħadimx miegħek, mela inti tista' teliminah dak u nistgħu nippruvaw affarijiet differenti.